nisma' spiss in-noti tal-mużika l-qari tal-letteratura Maltija. Jien il-Palazz ta' San Anton. Tiltqajna. Tafu min jien. Tattu spiss miħdejja, naf. Ġieli tawaltu. Jinawnu. Iżdissa, żgur tafuni ftit aħjar. Illum tal-aħħar. Kont rajtkom ta' tittawlu lil-ħadd fil-għaxija, ħadd gost bikom, ftaħtilkom il-bieb u bil-qalb kollha għadtilkom, għaddu ejjew għodu. Ħallejtkom tiskopru kif inbidilt matul iż-żmien. Ħallejtkom tittawlu fi kmamar li llum ftit jitlu nies fihom li f'dawk il-ftit mistednin tal-Presidenti ta' din l-art. Biex xaqtilkom il-bibien u daħħaltkom ukoll hekk għal-ftit momenti. Ma tejaqtunix, lanqas xejn, anzi ħadd pjaċir bikom, dawn tibqgħu tiftakruhom. Semmajtilkom dik in-nota tidwi mal-ħitan li spiss tferraħ, kultant farraġ ukoll. Ħadu ħsieb isemmaw leħinhom bosta strumenti mużikali, mhux biss il-pjanu, mhux biss il-vjolin, mhux biss. Iżda laqgħajtkom ukoll ma' talent din l-art. Irġgħajt semmajtilkom ilsna mitkellma moqrija, l-aktar il-Malti. Il-dissin dan il-ġens. Tirajkom iftuħin titolbu s-sema li jirraxxax fuq gżitt. Tiftakruhom s-siltiet? Mhux biss poeti, mhux biss kittieba, mhux biss. Semmajtilkom il-sien art welidkom kif miktub. Il-qari biss kien jifdija xifti. Tinsewhx, użuh, warf użawh b'mod meqjus. Kienet taqra bil-qalb u bis-sens. Li naf nara t-tajjeb u l-ħażin, li naf nar bil-kull ma nisma, ma nġib xejn wara ismi. Għatja sal-jum li fih inħalli l-ħabs tal-purgatorju u ftar fil-wilġa tas-saltna tal-ħenjin nasal mal-anġlu tar-rwejħa tiegħi. Dawwartkom ma' kull rokna. Ftit hawn ħwejjeġ li ma rajtux bejn pittura, fidda, majolika. Irrakkontajthomkom kif narhom u ngħixhom jien ta' kuljum. Kull oġġett fih storja. Kull oġġett jgħix rakkont, kull oġġett. Laqgħajtkom ma' bosta personaġġi, minn għall-ħaġa u minn għall-oħra. Min ġi jżurni? Min ġi minn jeddu? Min elbitu l-kurzita? U min ġi kontra qalbu? Kollha laqgħajthom. Rajtilkom dak li rakkuntaw dawk li ġew iżuruni minn żmien għal żmien. Minn skopra x-xitel u l-msaġar taċ-ċisru. U minn il-pjanti eżotiċi li fakruħ fardijiet imbeda, minn ħannota tal-bidliet li seħħewtu l-żminijiet. Kulħadd qal tiegħu. X'memorji. Insellem ukoll il-Presidenti ta' din l-art. Li l-qajthom hawn wieħed wieħed. Ext magħhom il-ferħ u n-niket. Ħaġa xierqa li nidher jien bħala President tar-Repubblika. U għan-nisa Maltin huwa jum storiku. Ma' kull wieħed li nilqa' fih dani, ma' kull wieħed li ngħix, niftakar fl-imogħdi. U kemm dan jgħinna nifhmu il-futur. U tara l-bandiera Maltija u l-bandiera tal-President qegħdin hemmhekk. Biex narfu kif ngħixu iż-żminijiet tagħna. Tolleranza u rispett lejn id-drittijiet reċiproċi tagħhom. Nemmen ukoll li din ir-Repubblika għandha tibqa' kemm għad-drittijiet umani. Inħossa sew onorati se nkun parti mill-lista ta' personaġġi illustri li nħatru s'issa f'din il-karga ta' President ta' pajjiżna. U wettqu ħidma straordinarja għal ġid tal-poplu Malti u għawx. Se nħallikom kif bdejt. Jien ser nibqa' hawn. Noss it-tifkira ta' ġrajjieti. Intarra fil-preżent ta' kuljum. U noħlom il-futur. Saħħiet u sliem. Dejjem ta'kom il-Palazz ta' San Anton. Islim.